Insellmilkom u nilqakom għal programm ieħor Wiċċ in Wiċċ fejn kull ġimgħa niltaqa' ma' awturi differenti u niddiskutu flimkien ix-xogħlijiet tagħhom. Illum se niltaqgħu ma' Lara Kallejja. Lara għandha baċċellerat fl-istudji tal-Lvant Qarib u taħdem fil-qasam tat-turiżmu. Fl-2016 hija ppubblikat ir-rumanz tagħha Lucy Min li minnu se naqraw silta illum u bħalissa qed taħdem fuq materjal għal stejjer osra. Fil-ħin liberu taħdem fuq il-proġett Shooting Malta, taħlita ta' fotografija u esperjenzi spontanji f'postijiet partikolari ma' artisti jew mistednin oħra. Però ngħaddu issa għal qari tas-silta. Dan huwa l-kapitlu funeral. Għamilt sforz biex mort, imma posti kien hemm, għalkemm ħassejta stramba u xi ftit faċċola l-biċċa. Kont għadni nistmerru l-bniedem stendut fit-tebut. Kont għadni ma fimt xejn kif u x'qed inħoss. Il-knisja kienet imballata u kien hemm ħafna nies barra għax ma laħqux post. Jien kienu qed iżommu li post xi ħbieb fuq ġewwa. U waqt li bdejt mixja għall bankijiet ta' quddiem, ilmaħt ħafna wċuħ ta' nies familjari. Kien hemm min kien konfuż jaqbad xi jgħidli xi ħaġa jew sellimx. Is-sellem funeral xi ħaġa ftit stramba. Baxxejt rasi biex nevita l-konfużjoni. Saqajja kienu tajjara mixjin fl-arja. Kont naf fejn qiegħda ma kont qed nifhem xejn. U mal-ewwel kliem ta' faraġġ tal-qassis, ġiet nifrasi x-xena ta' George jitqanżaħ waħdu f'kamartu u jien nibki fil-kamra l-oħra wara ġlieda taħraq. Ħarġet li demma għalija, mhux għalih. U ħsibt fir-riħa tiegħu mannaq miegħi fis-sodda u tqażżist. L-uċuħ solenni ħassejthom ikantaw għanja ħelwa biex jikkunslaw lili u mhux lill-mewta tiegħu. Kelli nemmen li qiegħed hemm stendut bla ma jitħarrek u jitbikken bla ebda rimors. Daħaq f'wiċċi anke f'mewtu. Ħassejt id ma' spalti u x'indort inħares il-maħt parajnejn imbikma. Kien sieħbu. Xi darba min jaf meta ġie Anna ma' tfajla. Dakinhar kienet lejla ħelwa u differenti. U ma' dik il-ħarsa ta' kompassjoni ġismi trijat u nfexxejt f'bikkja li ma riditx tieqaf. Ħannaqni miskin u għannaqtu. Għadni ma fimx għalfejn eżatt qed nibki. Ma ridtux imut. Mhux issa. Le, mhux issa. Xer. Dawn in-nies kollha x'inhu ma qed jagħmlu hawn? Ma kienx posthom hawn. Ma kienux jafuh, ma jafuh xejn, jien biss nafu, jien biss ħaqni nibki. Ma niftakarx ħafna. Iċ-ċerimonja spiċċat ħesrem bla ma niftakar ħafna x'intqal. Midla mad-dawl u r-raġġi tax-xemx ħasduni. Kulħadd ħassu emozzjonat u għanquni ħafna nies li ħafna minnhom insejt kif u kome kienu parti minn xi kapitlu żgħir jew kbir ta' ħajti. Kollox kien għaddej minni bħal labra rqiqa tgħaddi mill-ġilda mejta ta' subajk. Kont għadni ma fimx riċ inħanxar bikkja soffokata x'imkien fejn ma jarani ħadd. Jew jekk kelli xi ftit naqbes sular ta' ferħ mit-trampolin ta' moħħi vendikattiv. Ħaqek, xi ħaġek. Ftakart f'kamartek meta kont inqalleb il-lożor ta' taħt fuq biex titlaq ir-rieħa. Biex it-tnejn insew li kien hawn mara oħra minn floki. Ftakart f'ħarstek sigura f'daqqa waħda għax irqatt ma' mara oħra. Ftakart fit-tiżbiti frustrata x'rid lila tinkiku mhux lili. Ftakart f'wiċċek kollha ħnina meta ndunajt bil-kazzati kollha li għamilt. Ftakart f'għajnejk kif fl-aħħar mill-aħħar waħħalt kollox fija. U fuq dawk l-erba' tarġiet tal-Knisja ħallejt id-dimonji kollha joħorġu minni. Bla ma forsi serraħt fl-aħħar dari. U dik kienet silta minn Lucy Min ta' Lara Kallejja. Li issa nistieden biex tiġi hawnhekk. Hello Lara, kif inti? Nilqak, grazzi tal-ilqajt l-istedina tagħna. Naddu għal daqsxejn mistoqsijiet bħas-soltu. Lara, il-flus jew in-nuqqas tagħhom għandhom preżenza sottili iżda mifruxa sew fir-rumanz. Il-missier biswaba maħmuġin biż-żejt, ġlieda fuq ix-xirja ta' grossa tabak, il-kontrast mal-lussu esaġerat li jgħix fih George, l-imbitta li raw nofs il-paga okej ma' xejn speċjali, iż-żewġ lowns li titwikka bihom. Saħansitra il-vjaġġ li jkun se jintemm ħesrem minħabba nuqqas ta' mezzi. Kif tajt Lucy fit-tmiem ir-rumanz, is-sodda qatt ma ħassiba mifruxa. Ir-rumanz ma jaħbix wisq il-fatt li l-flus jagħmlu l-ħajja ħafna aktar komda. Iżda jitfaħirek f'wiċċek b'mod li ma tażżardax tqajjem is-soltu argumenti li l-flus mhumiex kollox u li l-bniedem jista' jgħix tajjeb mingħajrhom. Li l-flus huma neċessarji biex ikollok xtikol hija ħaġa ovvja li forsi mhux daqstant ovvju u li jikkonċerna lil Lara huwa kif il-ġid jaffettwa l-kwalità tal-ħajja. X'in il-fema tiegħek fuq dan? Nara,
Personalment il-flus naħseb hemm 3 livelli ta' flus. Għandek flus li qed tkampa bihom bl-eżatt, għandek flus fejn qed tgħix ħajja komda imma għad għandek sens ta' realtà u għandek ammont ta' flus li tant għandek li mhux kulħadd, però hemm tendenza li tinqata' minn sens ta' realtà. Personalment f'ħajti nixtieq ikolli aktar flus. Preżentament qiegħda li ngħaddi bl-eżatt nħallas illum, nħallas il-kontijiet, darba b'sena nsifer li tajjeb. Ma nixtieq ikolli naqra aktar ovvjament imma bad personalment ma nixtieqx li ikolli ħafna għalax nemmen li meta jkollok ħafna flus. Nemmen li anke mentalment tibda tipperċepixxi li tista' tixtri kollox, li kollox huwa qed tgħid nemmen li l-bilanċ huwa importanti li inti il-fatt li ma jkollokx flus għal kollox qed ittik ċertu sens ta' apprezzament għal affarijiet li inti x'qed tġibhom hekk imma qed taħdem għalihom qed nemmen li l-bilanċ huwa importanti f'kollox il-flus hija waħda minnhom. Nemmen li min għandu mhux min għandu ħafna, nemmen li meta tiġi ngridi mbagħad titlaqlek naqa' sens ta' umanità u hekk għażel. Tajjeb, it-tieni mistoqsija Lara. Il-kwotidjanità hija rrieda għal Lucy. Wieħed forsi jista' jassumi anke għal Lara. Il-ħajja ta' kuljum bit-toqol tagħha u bl-obbligi li b'xi mod kif jgħid l-erf konvenzjonali trid tidra. Is-sens ta' maturità bħala proċess li fih il-bniedem jidra jew fi kliem ieħor jissottometti ruħu għar-reġim tal-kwotidjanità huwa wieħed mill-kunċetti ġeneralment aċċettati li r-romanzi qattaf mid-biċċa. Minflok insibu sens ġdid ta' maturità bħala liberazzjoni fost oħrajn minn ideat bħal dawn. Tista' telabora ftit fuq dan u tgħidilna kemm dan it-tema u din it-tema hija ċentrali għar-rakkont ta' romanz? Mela, in-normalità nemmen li personalment nemmen in-normalità għandha tiġi esperjenza personali. Ġifieri in-normalità meta nkunu żgħar nkollu nieħdu l-informazzjoni li tingħad ieħor jew ġenituri jew ħbieb jew television jew il-billboards li naraw jew kollox. U dawn kanka jekk ma rridux ħajinfluwenzawna. Issa dik il-ħaġa huwa proċess normali li forsi jinfluwenzawk, dik il-ħaġa tittaċċetta. Però nemmen li eventwalment meta tinkber in-normalità tiġi aktar xi ħaġa personali għalax inti meta tinkber issir taf lilek innifsek aħjar tduna x'qed idejqek, x'qed iferħek lilek bħala Lara jew lilek bħala Antonella, kulħadd esperjenza differenti. U nemmen li persuna matura għandha tkun persuna li taċċetta l-limitazzjonijiet tagħha u tagħmilha min-normalità tagħha u ma tistħix minn dik in-normalità x'hija realtà tagħha. U naħseb Lucy għal hemmhekk kienet qed timxi tipo li fl-aħħar mill-aħħar mhijiex xi karattru forsi daqshekk konvenzjonali ma hija karattru li tant ma tistħix min-normalità tagħha min-realtà tagħha li titrasmettiha. U nemmen li għalhekk ħafna nies irrelataw ma' Lucy għax tant hija onesta u tant hija ma tistħix tipo ta' xi ħaġa vera stramba, ma tant tgħidha bla mistħija li faċli tirrelata. U jien nemmen li jekk tkun onest miegħek innifsek in-nies jisibu aktar punt komuni miegħek. Ekku, mela. Lucy u Malta għandhom relazzjoni pjuttost komplessa. Lucy tħobba lil Malta, tħobba minkejja ċokon tagħha, tħobba minkejja nuqqas ta' maturità tal-pajjiż. U dejjem wara l-vjaġġi u l-ħarbit tagħha barra terġa' tispiċċa Malta. B'kuntrast ma' sħaba li jibqgħu Spanja jew Craig li spiċċa jżewweġ l-Arġentina. Kemm hemm min Lara f'Lucy f'dan ir-rigward? Mela, ma tantx.
Sens, jena sifirt ħafna, pero dijan kienu esperienzi xort li l-iktar li sifirt għattul. Kienu darbtej xar il-Marokko, xar il-Kenja, li kienu esperienzi interessanti ħafna u differenti ħafna. Pero f'dawk ir-rakkonti għal-kemm hemm ħafna esperienzi li huma reali u vera, xinaħat twisti dimma reali. Dik bħalna ta' trid tagħmel xi ħaġa ħadd m'għamilha, tipo jien wara l-università qbad naħdem mal-ewwel, u mbagħad tlaqt ninxar rasi mal-ewwel, u mbagħad xtrajt post, allura iżli ħadd ma ħassib dik anke hemm biċċa f'Ejluzzi taħbad titlala, titlaħ mix-xogħol u titlaħ għal sena. Tipo dik kienet xi ħaġa li dejjem xtaqt nagħmel meta kont iżgħar. U qatt ma kelli nkazz nagħmelha. Imma mbagħad bidda ngħid it's okay, żmien fejn nagħmel hekk jasal ukoll. Ġifieri la ma għamiltix dak iż-żmien sinjal ma kienx żmien. Imma xi kultant tikteb dak li tixtieq ukoll ħalli ma kellekx ċans tagħmlu. Bħala safar nemmen li hija esperjenza importanti għax ittik perspettiva oħra, però nemmen li eventwalment għandek taċċetta l-pajjiżek u nemmen li jekk tkun għext fit-tul biżżejjed ġew art twelidek nemmen li biex tkun realistiku miegħek innifsek. Eventwalment anke jekk tiġi ta' 60 sena, nemmen li Malta taw ġo pajjiżek titgħix, pajjiżek huwa parti minnek. U nemmen li d-difetti kollu tiegħu taċċettah u trid tirrikonoxxih bħala parti minnek. Issa, għajdinna ftit dwar l-influenzi fuq Lucy Mean meta kont tiktbu forsi l-awturi li influenzawk. Ifem, jiena naqra ħafna kont bajak tgħid li xi qrajt ngħidlek m'għandix idea, imma bħala kittieba lokali naħseb l-ewwel kittieba li vera influenzawni kienu Emanuel Mifsud, kont rajtu ta' 16 sena, u ta' 16 sena kienet naqra hekk Punch in the Face, għax hija letteratura ħarxa u hija tiskrivi realtajiet li inti tgħid daw jeżistu. U kellu stil ta' kitba li hija aktar diretta, hija aktar kif qed ngħid Punch in the Face, li jiena toġobni ħafna x'jiena bħala persuna ma tantx indur mal-lewża, allura dik it-tip ta' letteratura toġobni. U influenzani tani sens ta' influenza qawwija anke fil-letteratura Maltija. Il-poeżiji ta' Ċalin Grima kienu jisprawni ħafna fi żmien li kelli 19 sena, 20 sena. Kont naqra l-Ġiża Stanjoli wkoll dak il-versi ħosra u dak il-statements ħosra u l-istess diretti u forsi ta' Manuel Mifsud fihom naqra iktar ħsieb profond ta' Spanja fihom iktar affarijiet reali, affarijiet fatti tal-ħajja ta' kuljum li għalhekk tip ta' letteratura li tapprezza mod ieħor. Bħala letteratura ġenerali anke bħala female empowerment, whatever. Toġobni ħafna l-letteratura South American, anke kultura South American in ġenerali, u naħseb waħda l-iktar awtriċi li ħallit timbru kienet awtriċi suġġeriti li ħabiba tiegħi, Josephine, jisimha Isabel Allende. Xorijiet tal-bidu tagħha tgħidlin ħafna, tal-aħħar ma tantx, imma tal-bidu tgħidlin ħafna. X'hemm iktar? Nħobb naqra ħafna historical fiction għax fiha ċertu sens ta' realtà u ċertu sens ta' għal-volja inni saddew minn ħafna xorta jibqgħu ifittxu l-mħabba, ifittxu
il-ħajja u fitxu li xu pratikament. Tajjeb. Tajjeb, ħafna wasalna fit-tmiem din intervista. Grazzi tal-ilqajt l-istedjuna tagħna Lara. Aħna wasalna fit-tmiem Wiċċ in Wiċċ, narakom il-ġimgħa d-dieħla għal programm ieħor.